Nhar is-Sibt wara nofsinhar il-Prim Ministru Joseph Muscat sejjaħ laqgħa tal-Grupp Parlamentari f'Kastilja. Il-laqgħa saret l-għada li dal-istazzjon żvela transkripts tat-telefonati li saru fost l-oħrajn mix-xufier tal-Ministru Manuel Mallia u mill-Aġent Kummissarju Rej Żammit. Minkejja li l-laqgħa saret propju l-għada li dal-istazzjon żvela l-kontenut ta' wħud mit-telefonati, il-membri tal-Kabinett u d-deputati saħqu li l-laqgħa tal-grupp kienet waħda normali u li sejħet nhar is-Sibt sempliċiment tal-fatt li nhar it-Tnejn ħabtet festa. Ministru, x'ġie diskuss jekk jogħġobkom? Dina kienet laqgħa tal-grupp parlamentari, laqgħa tal-grupp parlamentari lila skedata mit-tlieta li għaddew. Naturalment diskutejna x-xogħol parlamentari li għandna qudiemna l-ġimgħa li ġejja. Kienet laqgħa tal-grupp parlamentari li kienet ilha skedata, raġuni prattika waħda li t-tnejn li għaddew kienet tliet seduti tal-budget. It-tnejn li ġejja festa u dar sibna way in between biex nagħmlu laqgħa. Ma nistax ngħidilkom għax din hija laqgħa tal-grupp parlamentari u allura dik ħaġa tibqa' bejnietna mbagħad il-partit fil-gvern joħroġ l-isqarrija tiegħu. Hija skedata mill-ġimgħa l-oħra. Intqajna llum għax is-soltu ntaqgħu nhar ta' Tnejn u allura peress tkun vaganza ltqajna llum. Dal-istazzjon jinsab informat li l-laqgħa tal-Kabinett issejħet biex tkun diskussa l-mozzjoni ta' sfiduċja li resqet l-Oppożizzjoni fil-konfront tal-Ministru Manuel Mallia. Meta mistoqsija dwar jekk il-każ Mallia kienx diskuss waqt il-laqgħa tal-grupp parlamentari, ħafna mill-ministri u d-deputati ħarbu mill-mistoqsija bl-iskuża li l-prassija li qatt ma jkun żvelat dak li jiġi diskuss fil-grupp parlamentari. Kellha x'taqsam mal-Ministru Manuel Mallia? Laqgħa tal-lum? Il-grupp parlamentari kif tallimni jiltaqa' biex nidiskutu x-xogħol parlamentari u ddiskutejna naturalment il-ħidma għal-jiem li ġej. Kienet laqgħa ta' grupp parlamentari, xi diskuss fil-grupp parlamentari jibqa' bej grupp parlamentari. Ma nistax ngħidlek xi diskuss, però tkunu tafu għaliex jista' joħorġu l-komunikazzjonijiet tal-partit fil-gvern. Ringrazzjakom. Staqsejna wkoll il-Ministri u l-Deputati jekk jaqblux li Joseph Muscat għandu x'inekkel il-Ministru Mallia. Għal darb'oħra il-Ministri u d-Deputati ħarbu milli jwieġbu l-mistoqsija, b'ħafna minnhom jinħbew wara l-inkjesta li ħatar il-Prim Ministru dwar dan il-każ. Taqbel il-Ministru Mallia għandu jirriżenja? Jiena naħseb illi hemm l-inkjesta tal-imħallef Magri u hemm żewġ ex ġudikanti oħrajn immexxija minn dan l-imħallef Magri li qed tagħmel ix-xogħol tagħha. Inti x'taħseb għandu jirriżenja l-Ministru? Kienet laqgħa ta' grupp parlamentari. Intant biex jaħrab mill-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon, il-Ministru Konrad Mizzi għażel li joħroġ mill-bib tal-ġenb ta' Kastilja, kontrarju għal dak li jagħmlu id-deputati l-oħra. U minkejja li qatajna kważi 3 sigħat nistennew li joħorġu il-Ministri u d-Deputati kollha, matul dan il-ħin kollu il-Prim Ministru Joseph Muscat baqa' ma ħareġ minn Kastilja u għaldaqstant ma tax il-kummenti tiegħu lill-midja.